Qegħdin f'salib it-toroq. Il-poplu jrid jagħmel għażla bejn żewġ toroq. It-triq tal-korruzzjoni li qabbadna Joseph Muscat u triq tal-onestà politika, tal-verità, tal-integrità li qed tipproponi l-Forza Nazzjonali. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza l-attività taħt it-tilda fil-Mosta. Hija deċiżjoni illi fija rridu nażlu fejn ser immorru issa illi qegħdin f'salib it-toroq fit-triq waħda illi qiegħed jipproponi Joseph Muscat u illi mexxina fija għal 4 snin sħaħ it-triq tal-korruzzjoni jew inkella it-triq li qiegħda tipproponi, li qiegħda timbotta, li qiegħda toffri din il-Forza Nazzjonali illi bdejna, illi ħloqna aħna il-koll flimkien, it-triq tal-onestà politika, it-triq tal-verità, it-triq tal-indafa, it-triq tal-integrità, it-triq illi hija il-futur ta' pajjiżna. Simon Busuttil foka diskors tiegħu fuq l-email li bagħat Keith Schembri b'risposta għall-editorjal qiebes li kellha l-Gazzetta The Sunday Times li ħeġġet il-poplu jivvota għal Forza Nazzjonali. Simon Busuttil xejjen għal kollox id-dikjarazzjoni ta' Keith Schembri li qal li m'hemmx prova kontrih. B'min taħseb illi qiegħed titmejjel? B'min taħseb illi ser titħaq? Min taħseb illi inti ser tgħaddi mingħajr il-labra? Min? Mela ħsibtu l-poplu Malti imbexxilli? Il-poplu Malti huwa intelligenti. Nista' nassigurak illi mhux prova waħda hemm, mhux 2, mhux 3, hemm 8 box files ħoxxinin mimlijin provi. Mimlijin provi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ikkritika d-dikjarazzjoni ta' Keith Schembri li qal li Muscat fetaħ inkjesta maġisterjali. Simon Busuttil fakkar li hemm żewġ inkjesti maġisterjali miftuħa wara provi mresqa minnu u inkjest oħra li nfetħet wara li kienu telqu l-provi mill-Bank Pilatus. 3 inkjesti hemm, 2 minnhom infetħu ħabba l-provi illi ġibt jien. U Joseph Muscat qatt ma ridhom, m'għamel xejn dwarhom. Flok ir-riżenja. U l-oħra tiegħu stess għax 3 hemm, 2 infetħu wara l-provi, speċjalment ta' Keith Schembri, 2 minnhom infetħu wara l-provi li ressaqt jien. U t-tielet waħda, il-famuża tal-Grant, infetħet minn Muscat wara illi l-ewwel ħalla l-sit tal-Pilatus Bank jiknes il-provi. Sewwa u joħroġ bil-basknijiet mimlijin provi. U wara li naturalment il-Kummissarju tal-Pulizija kien laħaq kiel u xeba fil-fenkata u mexmex kemm rid. Simon Busuttil fakkar ukoll il-Pulizija ma investigawx ir-rapporti li kellhom qudiemhom. Il-maġistrati jridu jaħdmu u jridu jinvestigaw bl-għajnuna tafu ta' min? Tal-Pulizija. Kif jista' jkun l-istess Pulizija illi ilu bil-rapporti bil-qeda fuqhom taħt it-tapit għal sena sħiħa. L-istess Pulizija jgħin lill-Maġistrat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar id-dikjarazzjoni ta' Keith Schembri li qal li Joseph Muscat huwa l-ikbar ħabib tiegħu. Joseph Muscat isn't just my boss, he is my best friend. Waqalas, għalhekk għandu jirriżenja Joseph Muscat, għaliex mhux il-boss tiegħu biss, imma his best friend. U allura wieħed huwa marbut mal-ieħor, jaqa' wieħed bil-fors, irid jaqa' l-ieħor, bil-fors. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kritika d-dikjarazzjoni ta' Keith Schembri li l-aqwa żmien għalih għadu ġej. Our best days truly are still to come. Proset għalik Keith Schembri! Proset għalik Joseph Muscat! L-aqwa żmien għalikom għadu ġej. Our best days are yet to come. Ma ħattux biżejjed, ma fangajtux biżejjed, ma sraqtux biżejjed.
tridu tkomplu tiffangaw, tridu tkomplu tisirqu. Simon Busuttil sellem il-kuraġġ tal-editur manageriali tal-Malta Independent li mar il-qorti biex iressaq il-provi dwar allegata korruzzjoni fit-tanker tal-gass u fil-bejħ tal-Enemalta. U dim dan kollu saħaq Simon Busuttil l-għażla tagħna għandha tkun għall-futur ta' pajjiżna u għal daqstant l-għażla tagħna għandha tkun Malta.